Thank you. Next speaker is Madame Dali. 1.5 minutes, please. Grazzi, Chair, u grazzi Kommissarju li jett maħna għawnek biex nitkelmu fuq dan is-suġġett daqshekk importanti. Għaliex tajjeb nitilqu mill-premessa li kien hawn min jaħseb li t-tibdil fil-klima hija sempliċi kwistjoni li se solvi ruha waħedha mingħajr aħna ma nagħmlu l-isforz minnaħa tagħna. Però dak li qed naraw jiġri madwarna llum jixhed għal kollox xi ħaġa totalment differenti. U ejja nkunu ċari, ma nistgħux noqogħdu naħsbuha għaliex m'aħniex f'sitwazzjoni fejn l-għażliet individwali taċ-ċittadini waħedhom se jagħmlu xi differenza. Neħtieġu azzjoni deċiżiva mill-gvernijiet u anke mill-industriji tal-pajjiżi kollha. U din hija problema universali, problema ta' kulħadd u jekk mhux se niġbdu ħabel wieħed se jbagħti kulħadd. Fil-fatt ftit żmien it-tibdil fil-klima jista' jkun anke fattur maġġuri li wassal biex persuni jiċċaqalqu minn kontinent għal ieħor. L-arm il-quta huma l-pajjiżi iż-żgħar li għadhom qegħdin jiżviluppaw, jikkontribwixxu ftit li xejn emissjonijiet, imma sfortunatament qegħdin iġorru piż kbir ħafna. Il-partijiet kollha inkluż l-Istati Membri għandhom jirratifikaw it-tieni commitment period tal-Protokoll ta' Kyoto u f'Diċembru l-Unjoni Ewropea għandha tkun mintaqgħu d-dimm nett fin-negozjati ta' Pariġi biex jintlaħaq ftehim internazzjonali li verament jagħmel differenza. U hawnhekk l-appell tiegħi lilek, Kummissarju, għaliex inti se tkun qiegħed tmexxi wkoll dawn in-negozjati. Imma ejja nkunu ċari wkoll għaliex il-mexxejja tal-Istati Membri għandhom opportunità li jkunu kuraġġjużi u jindirizzaw issa llum qabel għada din l-isfida ambjentali. Grazzi. Thank you, Mr. Duncan.